L-ewwel ta' April, il-jum li fih bosta kmamar tal-aħbarijiet jaqbdu mat-temi li jkunu qed ibernu f'moħħ il-qarrejja iżidu fatti eżaġerati u jisperaw illi jqajmu l-kurżità fost il-pubbliku. Iċ-ċajti li sbaħna bihom dal-għodu kienu pjuttost realistiċi, bi Times of Malta taqbad ma' suġġett f'diskors in-nies bħalissa, l-elezzjoni ġenerali. It-Times qalet li l-Prim Ministru se jsejjaħ elezzjoni f'Awwissu għaliex is-sondaġġi li qed isiru qed ipoġġu lill-Partit Laburista fuq quddiem b'maġġoranza 40,000 vot. Maġġoranza li attribwixxew għal figura impekkabbli li Muscat u l-Gvern qed jaqtaw waqt il-Presidenza. Semmek setet kienet aħbar plawżibbli. Iżda f'tentattiv li l-qarrejja ma joħduwix daqshekk bis-serjetà, it-Times tefad botti bħal l-elezzjoni se ssir fil-ġimgħa ta' Santa Marija u li hemm membru multimiljonarju fil-kabinett li fetaħ kont il-Panama waqt iżjara tar-Reġina f'Malta bl-isem tal-Irpaluf li hija April Fool bil-maqlub. Fil-waqt li qalu li s-sistema tal-votazzjoni se tinbidel biex in-nies jibdew jivvotaw bil-mobile minn postijiet hekk imsejħa strateġiċi bħal bajjiet u minn nofs l-istabilimenti ta' Paċivil. The Malta Independent minnaħa tagħha rrapportat li l-Gvern għandu pjan illi jaqgħat il-Belt Valletta u l-Kottonera, pont, biex jittaffa traffiku. Qalu li għandu jkun lest sal-2021 u se jkun 22 sular oli biex jgħaddu l-cruise liners minn taħtu. Forsi kienu nuqqas elementi eżaġerati li fixkel il-qarrejja, anke peress li l-Prim Ministru qed jisħaq ħafna fuq proġetti infrastrutturali ġodda, fosthom il-pjan ta' pont bejn il-Gżejjer Maltin. Għalhekk ma ntukomx tort jekk waqgħtu għalija. Iżdek l-Independent kellhom nuqqas eżaġerazzjoni fil-ħrafa mhux l-istess jista' jingħata ċajta ta' Newsbook li rrappurtaw li l-famuż sejf tal-Lavallett li jinsab f'pajjiżna insteraq minn grupp ta' nies li ingħaqdu fuq Facebook biex is-sejf żgur jibqa' Malta u ma jingħatax lura lill-Franċiżi. Iċ-ċajta goffa ta' newsmalta.com għajmet la iżda mhux raġunijiet it-tajba, tant li s-sit neħħa l-aħbar wara ftit u avżaw li kienet biex ċajta immedjatament. iNews kitbu li f'Buġibba kienu arrestati 10 persuni b'konnessjoni mal-ISIS u li fl-appartament tagħhom instab l-esplosiv. Forsi ħut minnkom mortu saħansitra xxerdu l-aħbar minn għalikom illi ivera, sakemm inġibditilkom l-attenzjoni illi waqajtu għaċ-ċajta tal-1 ta' April.